Fid-daħla tal-belt issib jilqgħu numru ta' gabbani, dawn il-gabbani għalissa mhux se jkunu hawnhekk għaliex se jkun qed isir proġett ta' tisbieħ. Iżda għal xi wħud dawn l-istess gabbani inislu nostalġija. Għandi memorji ta' tifel li kont kien hawn ħafna ħwienet hekk fejn tieħu t-tejjiet hawn il-bib il-belt l-antik kif kien bikliet hawnhekk. L-iżjed hawn il-meeting point kien speċi ta' jien hekk niftakru jew qabel il-Funtana wkoll. Dik kienet taħdem il-Funtana fi żmien. Dak iż-żmien kelli xi 20 sena. Ġifieri dejjem niġi hawn minn dejjem, anke fil-għoduk minn dejjem hawn. Ta' konta rusa, ma issa Allah jaħfillu għax miet. Konna nitilgħu il-belt, immorru nieħdu r-ravjol. U mmorru s-sinema. Fejn kontu tiltaqgħu? Hawnhekk. Ħdejdaw. Lilin mill-istejjer nostalġiċi li qasmu magħna dawn in-nies kienu ħafna dawk li qablu max-xogħlijiet li se jibdew ħalli d-daħla tal-Belt Valletta tingħata libsa ġdida hekk kif ninsabu fuq l-adba li l-belt tieħu t-titlu tal-Kapitali Ewropea għall-Kultura. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva spjegat x'jinvolvi l-proġett ta' riġenerazzjoni għad-daħla tal-belt. Bħalissa għaddej xogħol biex jibda ir-reġenerazzjoni tal-parti tal-belt li hija f'bib il-belt biex ngħidlek Putirjan u fuq il-biskuttin dak li jgħidulu biskuttin fejn se jkun qed isir ukoll tisbieħ, paviment art, Tranġa Funtana, ħafna affarijiet illi sirna nafu bihom waqt il-proġetti ma kienu għadhom ovvjament ma sarux. Hemm ukoll it-tisbieħ tal-foss tal-belt illi se jkun parti ġinien sabiħ ħafna li se tagħti ħajja ġdida lid-daħla tal-belt tagħna. Ċertament is-sidien tal-gabbani għal-bidu setgħu qarsu wiċċhom għal dan il-proġett, iżda kif tispjega tajjeb is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri, il-Gvern fehem is-sitwazzjoni tagħhom u nataw kumpens xieraq. Jiena nħoss li għamilna biċċa xogħol tajba, inħoss li l-dawn in-nies apprezzajna l-fatt li huma dan huwa xogħolhom illi jaħdmu hemmhekk, kien hemm min kellu dritt fuq l-art fi żminijiet passati ta' kiri illi ħajjuhu kumpens finanzjarju ex grazzja, importanti li ngħidu li hu ex grazzja għaliex bħala kirja illi hija wieqfa strettament ma jkollokx dritt illi inti tieħu kumpens imma l-gvern kien lest illi jagħmel pass bħalma għamel ukoll ma' ħadd ieħor jagħti kumpens finanzjarju. Bla dubju għan-nies li għamlu snin iħufu fiż-żona tad-daħla tal-belt lilin minn nostalġija li jġib dan il-post jinħass sens ta' ottimizmu li ż-żona se tisbieħ u tiġi aħjar sabiex il-belt ikollha daħla iżjed idonja. Tara ħaġa sabiħa sar ħajranġa ruħu. Mhux għax qiegħed imkabar imma qiegħed sabiħ kif inhu ġej kif rajt il-pjanta ġej sabiħa, tifhem?